Fil-katekezi tal-lum sejrin nirriflettu ftit fuq it-talim tal-Papa Giovanni Paolo II kif nimuri f'waħda mill-ittri tiegħu. Kif tafu l-Papa Giovanni Paolo II f'kull ħames ix-xirka kien ħobb jikteb ittra lis-saċerdoti. Kiteb diversi ittri fil-fatt matul il-pontifikat tiegħu sħaħ. U xtaqt li anke nsibu momenti f'dan il-programm tagħna sabiex inkunu nistgħu wkoll nirriflettu fuq kull ittra partikolari, jiġifieri kull ittra noħdu għaliha, mhux biss l-ittri f'daqqa kif diġà smajna f'mumenti oħrajn. Naraw eżattament il-Papa Giovanni Paolo II x'kien il-messaġġ li qed iwassal minn mument għal ieħor lis-saċerdoti. L-ittra li xtaqt nirrifletti fuq għallum eżistijaj hija l-ittra li l-Papa Giovanni Paolo II kien kiteb lis-saċerdoti f'ħames ix-xirka tal-1986. Għażil din l-ittra partikolari llum għar-raġuni illi dik l-ittra il-Papa kien kitibha fiċ-ċentinarju mit-twelid ta' San Ġwan Maria Vianney, jew kif inhu magħruf bħala l-Kurat ta' Ars, illi propju din is-sena il-Papa Benedittu XVI fl-istess anniversarju tal-150 sena mill-mewt tiegħu uġbu jiddedika sena lis-saċerdoti u anka kitbinna ittra u il-Papa Benedittu XVI fuq is-saċerdoti. U naħseb li tajjeb illi ma ninsewx l-ittra li fin-1986 il-Papa Giovanni Paolo II kien ħareġ fuq dan l-istess qaddis b'temi li anka komuni f'dak li kiteb il-Papa Benedittu XVI, però huma il-Papa Giovanni Paolo II jiżvolġihom u jirreferihom bil-mod tiegħu. Qabel ma nirrifletti fuq il-kontenut eżistiji ta' din l-ittra illi l-Papa jikteb lis-saċerdoti, tajjeb tkunu tafu li l-figura ta' San Ġwan Maria Vianney, il-Kurat ta' Ars, kienet figura ħafna importanti għal Papa Giovanni Paolo II. Nistgħu ngħidu li l-mod kif Giovanni Paolo II għex il-misteru saċerdotali tiegħu stess kien ispirat ħafna mill-Kurat ta' Ars, mill-iskola Franċiża tal-ispiritwalità kif tifhem anka id-don tas-saċerdozzju. Dan nistgħu narawh pereżempju fil-ktieb tiegħu Donu Misteru meta l-Papa Giovanni Paolo II jirrakkonta l-istorja tal-vokazzjoni tiegħu, hemmhekk jikteb ukoll mill-ispiritwalità ta' San Ġwan Maria Vianney kif din influenzat l-istess spiritwalità tiegħu kemm il-mod kif huwa għex u anke l-mod kif huwa ppretka. F'din l-ittra eżistiji il-Papa Giovanni Paolo II mill-bidu sal-aħħar jagħmel enfasi kemm l-eżempju ta' San Ġwan Maria Vianney huwa eżempju li huwa rilevanti ħafna għas-saċerdoti kollha fi żmienna. Huwa jgħid li għandna bżonn l-eżempju tiegħu u li għandna bżonn ukoll l-interċessjoni tiegħu. U naħseb tajjeb li matul din is-sena wkoll aħna nqisu dan il-kliem li mhux biss ħanħarsu lejn dan il-qaddis biex inkunu nistgħu nispiraw lilna nfusna anke bħala saċerdoti kif ngħixu il-missjoni u l-misteru tal-vokazzjoni tagħna, però anke biex nitolbu li dan il-qaddis ħalli nesperjenzaw il-qawwa tal-interċessjoni tiegħu bħala saċerdot fost is-saċerdoti u nistgħu ngħidu wkoll saċerdot tas-saċerdoti, issa li anke l-Papa Benedittu XVI se jiddikjara dan il-qaddis bħala patrun mhux biss tal-kappellani imma patrun tas-saċerdoti kollha. Il-Papa Giovanni Paolo II jgħid li dan l-eżempju ta' dan il-qaddis għandna bżonnu minħabba żewġ aspetti partikolari wkoll li fiha tgħix il-Knisja. Qed ngħixu fi żmien fejn l-evanġelizzazzjoni qed tiġi ċċellinġjata ħafna f'kuntest ta' sekularizzazzjoni. Xi tfisser? Li tevanġelizza tfisser li inti tpoġġi lil Ġesu, li inti twassal il-persuna ta' Kristu. Issa dan qed nagħmluh illum il-ġurnata f'soċjetà li hija lajka, jiġifieri soċjetà li ma tridx referenza reliġjuża, referenza trascendent. Dan nistgħu naraw anke f'diversi diskussjonijiet, deċiżjonijiet ta' qrati, dibattiti li nsibu ma' speċjali fl-Ewropa, fejn is-sekularizzazzjoni fl-Ewropa hija ħafna differenti pereżempju minn dik li s-sekularizzazzjoni fl-Amerika. Fi waqt is-sekularizzazzjoni fl-Amerika taċċetta referenza reliġjuża, dik Ewropea il-mod kif qed tiżvolġi donna trid tneħħi kompletament kull referenza reliġjona. Allura ċertament il-Papa tgħid is-saċerdoti isma' qed tgħixu fi żmien fejn li tevanġelizzaw li twasslu l-Kristu ikolkom tiffaċċjaw din l-isfida. Il-Kurat ta' Ars huwa mudell li jista' jgħinna. Ħaġa oħra li Giovanni Paolo II jħoss li l-Kurat ta' Ars jibqa' mudell rilevanti
għal ministeru saċerdotali li darba mhuwiex problema esterna li l-indbara mill-Knisja, is-sitwazzjoni fid-dinja, imma anke is-sitwazzjoni interna fil-Knisja. Ġwanni Pawlu Tieni ma naqas milli osserva li ħafna drabi f'ċerti ambjenti il-ministeru saċerdotali kien qed jirriduċi lilu nnifsu għal ħidma soċjali, għal dimensjonijiet soċjali. U l-Papa jsostni kontinwament fl-ittra anke f'mument minnhom jgħid ma nistgħux nirriduċu s-saċerdozju mid-dimensjoni vertikali tiegħu. X'inhi d-dimensjoni vertikali kif se naraw f'dil-littra hija dimensjoni r-rapport ma' Kristu, l-identità vera tas-saċerdot li toħroġ minn Kristu illi huwa s-saċerdot. Allura il-Papa jgħid isma' f'ċirkustanza fejn fid-dinja hija diffiċli biex tevanġelizza minħabba s-sekularizzazzjoni. Internament fil-Knisja għandna din l-isfida li s-saċerdozju ma nirriduċuhx bħala xi ħidma soċjali. Il-kura ta' ars jidjalina bħala mudell li se jiftħilna jnejna ħalli nifhmu aktar verament is-sejħa tagħna. Ejjew nħallu dan il-kliem l-ewwel motivazzjoni għaliex il-Papa Ġwanni Pawlu Tieni jikteb din l-ittra SSTA ma nħallux diskors il-bott minna, u speċjali intom isisħuti fis-saċerdozju. Kemm verament int fis-saċerdozju tiegħek, fil-ministeru tiegħek, meta int tevanġelizza fil-parroċċja, f'xi għaqda, moviment, fis-skola, fejn qed teżerċita l-obbedjenza li tak l-isqof. Meta tqis l-isfida li tħoss quddiem is-sekularizzazzjoni, inti x'tagħmel taqta' qalbek? Jekk fil-każ hija saċerdot, żomm il-kura tars kif qed jipproponi Ġwanni Pawlu Tieni llum ħalli jkun jista' jispirak kemm għandek tgħix il-missjoni u l-vokazzjoni tiegħek tas-saċerdot. L-istess ħaġa ġessija fis-saċerdozju. Jista' jkun li forsi relazzjoni tiegħek mal-mulej id-dimensjoni vertikali, l-identità tiegħek f'Ġesus saċerdot xi ftit jew wisq, forsi ċajpret matul is-snin, u forsi ntbajt fuq ħidma soċjali mhux għax hija ħażina, imma forsi li mhijiex toħroġ direttament u ma x'tesprimix mod konxu il-ministeru saċerdotali tiegħek. Allura l-kura tars illum li tienek ħalli tiskopri dan kollu fid-dawl tas-sejħa li l-mulej għamillek. Ġwanni Pawlu Tieni SSTA f'din l-ittra jippreżenta allura kura tars bħala mudell, u l-ewwel li jippreżentah bħala mudell huwa mudell għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għas-saċerdozju. Għal dawk li Ġesu jagħtihom il-vokazzjoni illi jkunu saċerdoti. Għaliex jagħmel dan? Jagħmel dan għaliex il-kura ta' ars kellu jgħaddi minn San Ġwan Marija Vjannej, kellu jgħaddi minn ħafna sfidi sabiex huwa seta' verament wieġeb għal vokazzjoni tiegħu. Sfidi li ġew minn diversi ambjenti, sfidi li kellu jiffaċċjhom b'mod radikali u b'mod li kien diffiċli ħafna lih. Pereżempju naraw li kura tars kellu jgħaddi mill-isfida kulturali, politika fi żmienu fi Franza tar-Rivoluzzjoni Franċiża. Ir-Rivoluzzjoni Franċiża li ġabet ħafna antiklerikalizmu fi Franza. U propju f'nofs dal-antiklerikalizmu il-mulej qajjem dan il-qaddis. Però ovvjament dan kien ifisser li kellu jaffaċċja dik il-kritika kontra is-saċerdoti. U forsi llum ejjew nagħmlu anke bdina kuraġġ lis-seminaristi, kemm diċesani, kif ukoll kuraġġ lil dawk li qed jieħu ruħhom biex ikunu saċerdoti huma reliġjużi wkoll il-patrijiet. Għaliex illum ukoll ngħixu f'ċirkustanza fejn xi kultant ninnotaw bil-mod il-mod ċertu antiklerikalizmu jerfa' rasu għal diversi raġunijiet. Imma jew inħallu l-eżempju tal-kura tars verament jisperana biex ma naqtawx qalbna. Ir-Rivoluzzjoni Franċiża mhux biss l-antiklerikalizmu manka l-irwol tal-Knisja fis-soċjetà kienet qiegħda tbidlu. U llum il-ġurnata aħna wkoll qed ngħidu f'ċirkustanza fejn ir-rwol tal-Knisja fis-soċjetà qed jitbiddel u allura anke min hu msejjaħ għal saċerdot dik tolqtu fil-laħam il-ħaj. Għaliex ħanidu hekk se jaqdi Knisja li sa ċertu punti jew wkoll istituzzjoni fis-soċjetà illi forsi s-soċjetà m'għadix tevalwa tħares li jagħti għall-importanza li kellha qabel. Allura wieħed li tiktar kuraġġ, wieħed li tiktar nemmen vokazzjoni li tistrieħ fuq il-qawwa ta' Alla u mhux fuq is-sapport soċjali biex wieħed bħala Knisja naqdu il-missjoni tagħna. Allurija l-kura tars għal darb'oħra wkoll ikun eżempju għalina. Insibu wkoll li l-kura tars SSTA għadda minn diffikultà serja illi kellha x'taqsam fid-dawl fejn jidħol missieru. Missieru l-kura tars ma kienx aċċetta malajr illi ibnu verament aħaddan vokazzjoni għas-saċerdozju. Anzi pjuttost
missieru kien għamillu ħafna impedimenti. Anka maħabba raġunijiet bħal ma kienu xogħol fl-eliqi pereżempju fil-ħajja tagħhom, li jaħdmu fl-eliqi kienet ħaġa importanti għal familja ta' San Ġwan Marija Vjannej, u allura dina qajmet mistoqsija. Jina l-fideltà tiegħi lejn il-familja, lejn il-bżonnijiet tal-familja, jew li nwieġeb għal sejħa li l-mulej qiegħed jagħmilli. U dina wkoll eżistejja aħna nistu fil-ħajja tagħna llum, ġiewni li l-mulej qed isejjaħlu sabiex ikun jista' jgħix din il-missjoni partikolari. Huwa wkoll jgħaddi minn din id-dilemma fil-ħajja tiegħu meta jinqalgħu ċerti ċirkustanzi fil-familja. Jiena se nagħmel dak li forsi l-familja trid minni, forsi anke dak li fajnejja jidher bżonn jus min-naħa tal-familja, jew inkella jiena ħanwieġeb għas-sejħa li l-mulej jkun qed jagħmilli.